Bħala parti minn strateġija li twassal messaġġ b'saħħtu favur stil ta' ħajja iżjed b'saħħitha, fl-Isptar Mater Dei mhux se jkun permessibbli aktar ikel mhux nutrittiv u xorb bit-sokkor. Din l-ordni ħarġet fil-jum tal-ħamis mill-Isptar Mater Dei fejn mhux se jibqa' jiġi offrut ikel mhux sustanzjuż għal pazjenti, ħaddiema u viżitaturi. Bil-mira tkun li sal-ewwel ta' Ġunju tas-sena d-dieħla ma jiddaħħlux aktar prodotti bit-sokkor u mhux nutrittivi. Għaldaqstant ikel bħal pastizzi, assatat, ikel proċessat, donuts, ħelu ċukkulati mhux se jibqgħu permessibbli li jinbijaw fl-Isptar Mater Dei. Fost l-ikel permessibbli hemm hops, fosthom hops Malti, pizza, aġin li jridu jkunu whole grain, insalati u dips nutrittivi, sopop, tiġiġ, dundja nuħut mixwi jew il-forn, patata mollija jew il-forn, torti b'mili sustanzjuż, ġews, frott u frott niexef. Fil-waqt li xorb permessibbli hemm ilma bil-gass, ħalib jew ħalib xkumat, te u kafè. Biex issir din il-bidla fil-jiem li ġejjin se jħorġu tenders għal ħwienet fl-Isptar Mater Dei, fosthom kantins tal-ħaddiema, tal-pubbliku u bosta magni f'diversi swali fl-isptar. L-operaturi l-ġodda li se jitfgħu l-offerta tagħhom biex joperaw dawn l-istabbilimenti jridu joffru ikel nutrittiv. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Ivan Valdzon, spjega x'wassal biex tittieħed din id-deċiżjoni flimkien mad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa. Fejn aħna għażilna li bħala sptar nieħdu responsabilità u nwasslu messaġġ b'saħħtu. Jien nemmen li bħala sptar jekk mhux se nkunu aħna li waslu dan il-messaġġ favur stil ta' ħajja aħjar, mhux ħajkun hemm xi ħadd ieħor li jagħmilha għalina. Tul din is-sena fl-Isptar Mater Dei se jsiru tħejjiet biex jinqata' zokkor u ikel bħal pastizzi, burgers u pasti. Madankollu fil-ġimgħat li ġejjin diġà se jibdew jittieħdu xi miżuri alternattivi, fosthom li fis-swali ma jibqax jiġi offrut zokkor lill-pazjenti.